Kap 4. Il-Fariżej semgħu li Ġesu kien qiegħed jiġbor u jgħammed dixxipli iżjed minn Ġwanni. U Ġesu sar jaf b'dan, għalkemm hu nnifsu ma kienx jgħammed imma d-dixxipli tiegħu. Għalhekk telaq mill-Ludija u raġa' mar fil-Galilija u kellu jgħaddi mis-Samarija. Ġie f'belt tas-Samarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakobb kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakobb. Kien għall-ħabta tas-sitt siegħa u Ġesu, għajjien kif kien mill-mixi, qagħad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Għatini nixrob, għalilha Ġesu. Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu: Kif? Inti ludi u titlob lili Samaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lud ma jitħaltux mas-Samaritani. Ġesu weġiba: Kieku kont taf id-don ta' Alla u minu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku inti kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu l-mara: Sinjur, mnejn se ġġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bir huwa fond? Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakobb li tana dan il-bir, li minnu xorob hu u wliedu l-imrieħel tiegħu? Weġiba Ġesu: Kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jeteħlaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bilaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara: Għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix laġġ, u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Għalilha Ġesu: Mur, sejjaħ lil żewġek u erġa' hawn. Weġbitu l-mara: M'għandix żewġi. Għalilha Ġesu: Sewwa qatt m'għandix żewġi. Inti żewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek, sewwa weġibt. Qaltlu l-mara: Int profeta, Sinjur, milli qiegħda nara. Missirijietna kienu jaduraw lil Alla fuq din il-muntanja. Immintom tajdu li l-post fejn wieħed għandu jadura lil Alla jinsab Ġerusalemm. Għalilha Ġesu: Hemm minni mara. Jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-Missier, anqas f'Ġerusalemm. Intom taduraw lil dak li ma tafux. Aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-lud. Imma tiġi siegħa, anzi, issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u l-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa spirtu, u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispirtu u l-verità. Qaltlu l-mara: Jien naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu. Meta jiġi hu, kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu: Jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-dixxipli tiegħu u staġbu jarawh jitkellem ma' mara. Iżda ħadd minnhom ma staqsih xi trid jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħallit il-ġarra hemmhekk, reġgħet daħlet il-belt u qalet lin-nies: Ejjew waraw bniedem li qalli kull ma għamilt. Tajt dan il-Messija? U n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. Sadattant id-dixxipli bdew jitolbuh jgħidulu: Rabbi, kul. Iżdu qalilhom: Jiena għandi ikel x'niekol li intom ma tafux bih. Id-dixxipli għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin: Jaqgħu ġie xi ħadd u ġiblu x'jiekol? Qalilhom Ġesu: L-ikel tiegħi hu li nagħmel ir-rieda ta' min batni
u li mwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għall-ħsad? Imma raw x'ngħidilkom jien. Erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għeliq ibbjadu għall-ħsad. Ġa l-ħassad qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott tal-ħajja ta' dejjem biex min jiżra jifraħ wkoll bħal min jaħsad. F'dan taraw kemm sewwa jingħad li wieħed jiżra u l-ieħor jaħsad. Jien badkom taħsdu dak li ma tħabattux għalih intom. Kienu oħrajn li tħabtu. U intom tħaltu flokkom biex tgawdu l-frott tat-taħbit tagħhom. Kien hemm ħafna Samaritani minn dik il-belt li emmnu f'Ġesù fuq ix-xhieda li tathom dik il-mara meta qaltilhom għalli kull ma għamilt. Tant li meta s-Samaritani ġew ħdeħ bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u hu għatem jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu u lill-mara qalula: Issa mhux għax għattilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew hu s-Salvatur tad-dinja. Wara dawk il-jumejn, Ġesù telaq minn hemm lejn il-Galilija, għax Ġesù stess xed li profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilija, il-Galilin laqgħuh tajjeb billi l-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa, għax huma wkoll kienu marru għall-festa. U reġa' ġie f'Kana tal-Galilija fejn kien biddel l-ilma f'inbit. Issa f'Kafarnawm kien hemm uffiċjal tas-sultan u kellu lill-ibnu marit. Meta sama li mill-Ludija Ġesù kien ġie fil-Galilija, marandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesù qallu: Jekk ma tarawx sinjali weġubijiet ma temnux. Qallu l-uffiċjal: Inżel mulej qabel ma jmut lit-tifel. Qallu Ġesù: Mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesù u telaq. Huwa nieżel iltaqgħu miegħu il-qaddejja tiegħu u qalulu: Ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu: Il-bieraħ fis-7 sigħat il-quddeni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesù qallu: Ibnek jgħix u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor, it-tieni wieħed, li għamel Ġesù meta ġie l-Galilija mill-Ludija.